Il-Guerrilla Girls qed jiżdiedu mal-lista ta' artisti ta' fama internazzjonali li se jkunu qed jieħdu sehem fil-Malta Bjennale li se jiftaħ il-bibien tiegħu fil-jiem li ġejjin u jibqa' għaddej sa Mejju mill-ġdid taħt il-patroċinju tal-UNESCO u l-President ta' Malta. Bħal Maurizio Cattelan il-Guerrilla Girls li tfaċċaw fix-xena artistika internazzjonali fl-1985 bi protesta l-wirja fil-Mużew tal-Arti Moderna ta' New York fejn minn 169 artist 13 biss kienu nisa, illum huma meqjusin fost l-aqwa artisti kontemporanji fid-dinja. Bl-arti tagħhom dan il-grupp anonimu ta' artisti u attivisti li jemmen b'femminizmu b'differenza jindirizza ġustizzji u drittijiet għal kulħadd. Kull meta jkunu fil-pubbliku l-membri tal-grupp jilbsu maskri biex jaħbu l-identità tagħhom. Wan jusħal kumment ta' Mario Kutajjar, il-President tal-Malta Bjennale, dwar din l-aħbar sinifikanti. Għandna l-Maurizio Cattelan issa wkoll il-Guerrilla Girls li huma grupp ta' femministi b'differenza. Huwa grupp anonimu li se jkollna fostna ġifieri, għandu esperjenza kbira f'wirijiet, mijiet u anke pubblikazzjonijiet, mijiet ta' wirijiet u mijiet ta' kodba li ħarġu bix-xogħlijiet tagħhom. Fil-Malta Bjennale 2026 il-maġġoranza tal-artisti parteċipanti huma nisa b'130. L-edizzjoni ta' din is-sena tal-Malta Bjennale it-tieni waħda organizzata minn pajjiżna hi maqsuma fit-tnejn. Il-wirja internazzjonali li tiġbor fi aktar minn 50 artist, 20% tagħhom Maltin u 27 padiljun inkluż dak nazzjonali Malti u ieħor minn numru ta' residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin li diġà għajjem ħafna interess. Finalment Kutajjar spjega x'qed nistennew f'din l-akbar wirja lokali tal-arti kontemporanja bejn il-11 ta' Marzu u 29 ta' Mejju li ġejjin f'diversi siti storiċi lokali. 11 il-sit ta' Heritage Malta f'Malta Għawdex, hemmhekk se jkun hemm il-wirjiet kollha li se jkollu l-Malta Bjennale u fuq kollox ukoll l-attivitajiet li se jkun hemm iktar minn 80 attività, iktar minn 27 jew 25 padiljun li daw kollha se jkunu qed joffru esperjenza mill-aqwa għal 11 il-ġimgħa sħiħa sal-aħħar ta' Mejju mill-ġimgħa.